Fl-elezzjonijiet lokali ta' nhar is-Sibt li għadda ikkontestaw f'isem il-Partit Laburista 58 żagħżugħ u żagħżugħa li jagħmlu parti mill-inizjattiva Start. Minnhom ġew eletti 35. Dan ifisser 60% taż-żgħażagħ li jikkontestaw f'isem il-Partit Laburista. 6 minnhom kienu eletti sindki tal-lokalitajiet fejn ikkontestaw li huma Raħal Ġdid, Ħalqormi, Marsa Xlokk, Isla, Għala u Ħaddingli. F'kummenti ma' dan l-istazzjon il-kelliem Laburista żgħażagħ Luċjano Busuttil wera sodisfazzjon tiegħu għar-riżultat illi ġabu l-kandidati żgħażagħ. Il-kampanja Start li mnedijak minn Forum Żgħażagħ Laburisti naħseb kienet il-xprun biex aktar żgħażagħ jasmu lill-Partit Laburista u jitħajru jħorġu għall-Kunsill Lokali u der biċċar illi ħafna żgħażagħ jasmu lill-Partit Laburista u der biċċar ukoll li ħafna nies afdaw liż-żgħażagħ. F'dawn l-elezzjonijiet ikkontestaw ukoll total ta' 37 mara f'isem il-Partit Laburista, illi minnhom ġew eletti 25, jiġifieri 68%. Waħda minn dawn il-kandidati n-nisa ġiet eletta sindku ta' Ħalqormi. One News kellem ukoll mal-kelliem Laburista l-ugwaljanza bejn is-sessi Helena Dalli li saħqet fuq il-ħtieġa li jkollna aktar nisa fil-politika. Meta tqabbel mbagħad il-partiti mill-numru ta' kandidati li kellna il-Partit Laburista u n-numru li kellhom il-Partit Nazzjonalisti u dawk illi telgħu, illi il-Partit Laburista mar aħjar, mar ħafna aħjar fil-fatt. Il-problema qiegħda meta niġu biex insibu nisa biex joħorġu kandidati u nafu illi il-problema hija l-istrutturi tal-pajjiż.